Beda bħala proġett pilota f'żewġ skejjel primarji u oħra sekondarja, is-suġġett tal-etika il-lum kiber u għaddew minn fuq 10 snin. Kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta u d-Dipartiment tal-Edukazzjoni, grupp ta' akademiċi kienu kitbu s-sillabu kif spjegat il-lettur Lucien Zamit. Per eżempju, s-sillabi qegħdin naġġornawhom bħalissa biex jinkludu affarijiet iktar topikali, per eżempju fuq l-AI, fuq cyberbullying, kif taraf fake news, kif taraf miżinformazzjoni. Id-direttura l-kurrikulu ta' snin bikrin lingwi u studji umanistiċi Sandra Beyer għadet li l-anta suġġett kienu u għadu li jitfall jingħataw formazzjoni kompluta. Ridna nilħu soċjetà li hija diversifikata. Mela d-diversità stajna nilħuha billi ikonna programmi ta' tagħlim u assessjar li ma jibqgħux marbutin ma' tip ta' edukazzjoni reliġjuża, imma jekk il-ġenituri kif tgħid il-Kostituzzjoni artiklu 40, jekk il-ġenituri jixtiequ li t-tfal tagħhom ikollhom tagħlim alternattiv mhux oppost jew kontrarju, tajna dik il-faċilità. Qalu li dan is-suġġett jgħin sabiex jitrawmu adolescenti li jafu jarblu u jirriflettu u bekk tkun tista' tinbena soċjetà msejsa fuq ir-rispett u l-valuri etiċi.